Waħda mill-affarijiet li hija magħrufa għalihom Charlene, ta' All About Charlene, hija li l-videos ittellaħħom kif ikunu, raw kif tkun ħadithom, ittellaħħom kif huma fuq YouTube. Aħna għamilna sketch magħha fil-karozza, imma ma stajniex ħalluha kif inhi għax għat-television bil-fors titteditja. Imma għalikom li qed tarawna fuq YouTube din hija verżjoni speċjali full uncut version ta' dak kollu li ġara meta konna fil-karozza. Ħanħalluha eżatt kif inhi kif ħadnija mhix ħinafasna play, għax ħinafasna stop. Dak huwa rigal minn għandi għalikom. You're welcome. Ta' xejn m'hemmx il-miex. Tinsewx tagħmlu subscribe fuq iċ-channel tagħna għax qed intellew ħafna videos fuq YouTube aktar milli qed intellew fuq Facebook u ma tistax xarabank tella video fuq YouTube u titilfu mela għamel subscribe ħalli kif intellewh jimmarkalek li talgħalna u taraħ mill-ewwel. Tinsewx ukoll tagħmlu subscribe fuq iċ-channel ta' Charlene All About Charlene li l-link tiegħu se npoġġuha fid-description box aw taħt. Grazzi ħafna. Bye. ħanċabċab tiegħu x'qata minħabba biex nissinkjawha. Sorry. Biex nissinkjaw is-sound mal-istampa. Ma tirrekordja qiegħda tagħmel. Iva. Issa bdejt jiġifieri. Koħa ngħidlek x'raq ma tixellikx. Attenta ġiż. Ħatibda inti x'ħatieħu. Taf x'tagħmel issemmix affarijiet bħal pereżempju single whopper jew hekk. Ix jisimha l dik tagħhom għax dawn. I whopper jisimha. Ma kien whopper jew beef burger jgħidilha. Alright, għax ġieli jgħidulek m'għandniex tipo qogħdu jiġu bin dan. U hija mbagħad naqtgħuha toqgħodx tinkwieta. Jekk vera niġu li rridu nordnaw kif se jiġri naqtgħuha dik il-biċċa. U hija mhux hekk. Ħalli naqtgħu ir-reklama lek. اسمه ذاك الزمن مش Kemm taħwitu ġenna. Madonna. Ma hawnhekk mhux suppost ikunu ħafna nies ta' suppost. Alright, issa x'tgħidli. Nibdew daħlina x'mem ħadd. Tibda. Nistgħu nibdew kif taqbeż dir. Ovvjament tibda inti. Tiksera ovvjament. Jien irid nibda. Mela mhux. Nġibu x'nieklu ngħidlek. Naf. Okej. U bagħad tgħidli x'se ġġib inti u ngħidlek se nġib jien. Ġifieri inti ħatordna ġiex meals ġifieri. U mela jekk trid nġiblek xi ħaġa nġiblek issa. Le. Daw parkjati qegħdin xiex. Le parkjati dawn. Madonna, dil-karozza daqt. Mela, tix nieqfu ftit ħa naraw x'se ngħidu eżatt. Mela. Kemm niftehmu kif se nibdew. Nibda jien mill-ewwel ngħidlek ġib li burger. Jew tibda inti tgħidli se kif tibdihom? Le, ta' tixkas, għax jien is-soltu nibda jien għax inkun qed insuq jien. Imma aħna il-prassi li jibda minn ikun qed isuq. U anke fil-video tiegħek inti bdejt. Ma tinsiex, da mhux tiegħi. Tinsiex, ta' xarab anke. Jum prova nagħmel bħalek jien. Ma tistax. Ma tistax. Mix-xort tgħidli inti. Li tista' jien ħajlek x'għamel jien kieku. Kieku jiena tibda inti kif tagħmel is-soltu. Tgħid imma llum qiegħed passiġġier. Ejja ma noqgħodx nitkellem mal-kamera inlek isma' nistgħu nieqfu drive-thru nixlu xi ħaġa x'nieklu. Tista' tiqqabel ma mmorrux għal bakax għandi ġuħ. Okej. Tajjeb. Nagħmelek hekk mela. Tajjeb. U mbagħad għax inti jkun imiss se tgħid inti. U mbagħad jien ngħidlek orajt x'għandek aptit. Okej, u ngħidlek bla selid. Burger bla selid. Right. Okay. Ma just be you. Okay. Importanti. Dik xafit tipo, issa tinħossok isek nervuż. Jien dejjem inkun nervuż għal il-filming. Il-listring ma La ħażin. Ejja tibżax, imma inti kun inti, jien għalija inti l-aktar importanti f'dal filmat, mhux jiena. Alright, mela.
Alright, tibda, tgħidli? Iva. Ejja. Isma, nistgħu ngħaddu nixtu xi ħaġa drive-thru hawn niklu. Ejja, mela. X'għandek update? Ma nafx li għaw xejdula. Burger. Beef, chicken. Bla imbarazz. X'ġifieri bla imbarazz? Għaw, bla selid, Ma titselid inti? Le, imbarazz, le. Għala ma titselid. U tuqgħod inneħħieħ. Tneħħieħ. Għala tneħħieħ. Tista' tgħidli ġib li burger bla selid u xejn. Burger bla selid mela. Chicken jew beef? Chicken. Chicken? Yes. Mela, crispy chicken please. Bla selid. Mela, only cheese, only mayonnaise. X'qalet? Mayonnaise street? Ija, mayonnaise. Mayonnaise biss. U ġobon street jew le? Ġobon trit jew le? Le bla imbarazz. Le xej. Mela, crispy chicken, only mayonnaise, u bħala meat. Meal? Iva, mej. Iva meal. Drink. Drink? Ma nafx. Ma tafx. X'ġifieri ma tafx. Ġib Ejja, xi ma. ħaġa, ġib xi ħaġa. Ilma. Mhux ilma? Mhux ħaġa bit-sokkor, ilma. Issa daqshekk, ejwa hi. Mela, għandek 650 ma t-nitiqa. Issa b'dak ħajkollok toqgħod issa. Aħjar għalik, mista ksibta minn qabel. Ma ġib xejn għalik. Le, m'għandix aptit jiena. Mhux inti rid tiġi hawnhekk ja ħasra. Ma dof, kemm ħadd ikkumplika l-ħajja aktar kemm ikkumplikata. Ġib li chicken jew beef? Chicken. Beef rid. Senna x'fixkiltni qed fixkilna ħana minn fejn ħaqalsu. Xe? X'rid? Mhux beef, qed Beef. Issa dak hemm. Dak ħajkollok toqgħod. Wija mhux xorta, beef, chicken. Mhux xorta, qed tilha bla selid. Iwa, bxejn, bil-majonez biss, saqas ġobon. Madonna, x'pass. Ġaralek. Rid beef. Missa ħjaralik. Sa terġa' ddur. Ħallas jien. Wkoll. Tiela. Madonna, diħan iġbidila. Ejja, ċeppel. Ġbidila. Iġbidila biex intaj. Ejja. Ħarex. Għara. Marret. Thank you. Sinjal li ħatgħoda friska. Fimni friska. One. Min hawnhekk. Di mhix ħanużad il-biċċa ta' doqx tinkwit. Di qed nistennew. Thank you. Thank you. Nista' niekol. Mela.
Sta. Ħroġ minn għalija. Billi żgħar. Int vera rridni nixtilek xi ħaġa xtieq ukoll? Jien le. Le, Luka. Isma' vera x'inhi għax fikas nerġgħu nidħlu malajr. Jimporta. Le għaw jien ġibt burger imma crispy chicken tal-filming. Mejl, ok, ħanġiblek din. Oh le, ma rridxejn, thank you. Ciao. Nistgħu marru. All right. X'taħseb inti? X'naħseb? Fuq kif ġiet? Tajjeb. Inti vera rita bif. Le, nibelu. All right. Vera għamilta bis-serjetà, allura bdejt ngħid Madonna tgħidla qalbi għamiltilu. Le, għaxin tkun ftit funny.